il-ġimgħa li pajjiżna kompla jikseb riżultati pożittivi minn istituzzjonijiet internazzjonali. Il-Prim Ministru Robert Abela qal jinsab sodisfatt bil-fiduċja li dawn qed juru f'Malta. Semma tbassir pożittiv li l-Kummissjoni Ewropea tat lil pajjiżna. Sodisfatt bil-fiduċja li wrew f'pajjiżna. Jekk qed nitkellmu dwar il-Kummissjoni Ewropea, irrevetit il-fuq tbassir dwar it-tkabbir ekonomiku għal pajjiżna iżjed milli għamlet għal pajjiżi oħrajn fiż-żona euro. Din hija xi ħaġa li timlik fiduċja. Dwar ir-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS, il-Prim Ministru nnota kif l-esperti internazzjonali qed iħarsu lejn pajjiżna b'sens pożittiv. Dak li konna din nitkellmu dwaru llum għandna l-esperti illi saħansitra qegħdin jikkonfermaw. U l-bidliet li se nkomplu nagħmlu mhumiex se nkomplu nagħmluhom għax sfurzati bid-deċiżjoni tal-FATF, imma x'nemmnu li dik hija d-deċiżjoni sewwa. B'kuntrast tal-ħidma kbira li qed iwettaq Gvern Laburista, l-Prim Ministru nnota kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhix kredibbli. Id-deċiżjoni tagħhom li ħarġu biha dwar kif jemmnu li għandu jiġi regolat id-dħul tat-turisti f'pajjiżna turik kemm kapaċi biss jagħmlu proposti li huma nofsajran. Mhumiex kapaċi mill-oppożizzjoni jieħdu d-deċiżjonijiet diffiċli imma li huma meħtieġa fl-aqwa interess tal-pajjiż. Meta qegħdin fl-oppożizzjoni aħseb wara kieku qegħdin fil-gvern. B'kuntrast din il-ġimgħa ġew ippreżentati mit-tidejja mill-Partit Laburista u l-mexxej Laburista fakkar fi 3 prinċipji li jżommu dan il-moviment ħaj. Dan huma x-xogħol, l-għaqal u tqassim tal-ġid. Hawnhekk qal kif il-Partit Laburista se jibqa' l-partit li jixpruna l-bidla fil-pajjiż. Proċess ongoing, jiġifieri proċess kontinwu fejn tkompli taġġorna l-policies tiegħek, fejn tinjetta dem ġdid fit-tim tiegħek li jkollok nies ġodda, nies żgħażagħ illi kontinwament jidħlu fil-proċess tad-deċiżjonijiet miegħek u taħt il-bażi tal-mittidejja hemm l-aċċ tagħna li nibqgħu nixprunaw il-bidla f'dan il-pajjiż b'deċiżjonijiet li huma kuraġġużi.